In-numru tal-mobile ta' Chris Cardona ma kienx fil-mobiles li nstabu waqt ir-rejd li fih il-pulizija arrestat li 3 eżekuturi li allegatament wettqu l-qtil tal-blogger Defne Caruana Galizia. Zvelaw dan sorsi viċin l-investigazzjonijiet li tkellmu mal-Malta Independent li min-naħa tagħha qalet kif din l-allegazzjoni qamet minn konverzazzjoni li saret bejn l-aħwa Alfredo George de Giorgio u għadhom ma nstabux provi konkreti f'dan ir-rigward. Waqt il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' suspettat mandant tal-qtil ta' Caruana Galizia Jürgen Fenek, il-middleman Melville Tewma qal li Fenek qallu li n-numru ta' Cardona kien l-unika wieħed ninstab fuq il-mobiles użati mit-tliet suspettati bil-qtil. Huwa sostna dan meta kien mistoqsi mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Tewma li nata l-proklama biex jixed dak kollu li jaf dwar il-qtil xiet li din l-informazzjoni ta' jgħidu Jürgen Fenek. Iżda waqt il-kumpilazzjoni ma kienx ċar jekk din l-informazzjoni li għadda Fenek kienx sostnuta bil-provi li ġabru l-pulizija. Fil-fatt ma kienieċ, bis-sorsi tal-Malta Independent jgħidu li sa issa ma stabet l-ebda informazzjoni fuq il-mobiles missjuba f'qiegħ il-baħar. Is-sorsi komplew jgħidu li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin bi Chris Cardona jsostni li l-pulizija qatt ma kellmuh fuq din l-allegazzjoni u żied jgħid li l-pulizija ma kkonfermawhiex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.